Iż-Żurrieq u Marsa Xlokk huma żewġ lokalitajiet fost is-16 li se jkunu qed jibbenefikaw investiment ta' 10 miljun euro fi spazji ħodor. Dan l-investiment li qed isir bħala parti mill-iskema ta' Project Green bl-isem Community Greening Grant se jkun qed iwassal għal kwalità ta' ħajja aħjar għar-residenti. One News tkellem mas-sindki taż-Żurrieq u ta' Marsa Xlokk li esprimew is-sodisfazzjon tagħhom dwar dan l-investiment. Is-sindku taż-Żurrieq Rita Grima spjegat kif ir-residenti jixtiequ li jkollhom aktar żoni ħodor u li permezz ta' dan il-proġett din ix-xewqa se tkun qed issir realtà. Ħan nirranġaw is-siġar, nagħmlu l-arbuxelli, nipprovu naqsu il-konkos li jkun hawn, nżidu iżgħet ħamrija u beħsieba nagħmlu reservwar tal-ilma taħt biex is-siġar u l-arbuxelli li jkun hawn hawnhekk jissaqew minn ntużaw dan ilma stess. U n-nies iridu iżgħet ħdura, inqas siment u jkollu post pjaċevoli fejn jgħixu. Is-sindku ta' Marsa Xlokk Stephen Grech qal li se jkun qed isir ġnien passaġġ li jibqa' sejjer sa Port Ruman, proġett li kien ilu fi ħsieb il-Kunsill Lokali għal xi żmien. Peress li l-Gvern qal li jixtieq jara aktar siġar u ħdura. Allura konnenna b'ħsieb din li nagħmluha. L-erja ta' hawnhekk ikollhom fejn jirriklawruhom u ikunu jistgħu ikollhom passaġġ nistgħu mbagħad il-qudiem ntawluh biex induru mal-ġnien ieħor li hemm Port Ruman. Se jkun qed isir ukoll ġibjun kbir biex fih jintlaqa l-ilma tax-xita li se jkun qed jintuża bħala ilma tat-tisqija tal-ġnien il-ġdid li se jsir.